Il-kapaċità tal-protezzjoni ċivili u tħejjiet tagħha l-kriżijiet li jistgħu jinqalgħu u wieħed mill-proġetti li se jiġu finanzjati bogħtijiet minn Norveġja, l-Iżlanda u Liechtenstein. Il-proġetti l-oħrajn jinkludu restawr ta' siti storiċi, tisjih fil-prevenzjoni u ġlieda kontra l-vjolenza domestika u l-iżvilupp ta' ħiliet speċjalizzati u appoġġ lil persuni b'diżabilità. L-allokazzjoni totali hi ta' 10.8 miljun euro, riżultat ta' żewġ ftehimiet fil-prinċipju li ġew iffirmati ma' dawn il-pajjiżi bħala parti mill-obbligi tagħhom għar-relazzjoni tagħhom mal-Unjoni Ewropea. 1.5 miljun euro minn dawn il-fondi se jiġu finanzjati minn fondi lokali. Il-programm ġdid ikopri l-perjodu bejn l-2021 u l-2028. Ma' TVM News, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Affarijiet Ewropej u l-Politika Kummerċjali tan-Norveġja, Frode Overland Andersen, faħħar lill-Gvern Malti għal mod kif ħaddem il-programm preċedenti ta' finanzjar bħal dan. Fil-programm ta' qabel li kopra l-perjodu bejn l-2014 u l-2021, Malta investit 8 miljun euro f'diversi proġetti, fosthom it-twaqqif tal-ewwel Sensory Integration Clinic għal tfal b'diżabilità, l-introduzzjoni ta' screening għal kondizzjonijiet partikolari fit-trabi ta' twelid u għajnuna lil iktar minn 2000 tifel u tifla vulnerabbli li nataw saqa fuq rashom fid-djar residenzjali fil-komunità. Malta has done very good work in terms of using the funds to its utmost potential, and I'm particularly happy to see this, the way they have included the civil society and the population in shaping the funds to the best of the island. I think that's really a great achievement. Fisser din il-kollaborazzjoni ġdida ma' Malta bħala kruċjali fl-isfond tal-isfidi ġeopolitiċi fl-Ewropa. I think it's pivotal in the sense that we are basically joining together in cooperation across the continent, strengthening, the cooperation on basically the European idea on inclusion, on democracy, on social cohesion. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzotso-Pardi qal li għal darb'oħra Malta qed timpenja ruħha li taħdem id fit ma' Norveġja, l-Iżlanda u Liechtenstein. Hawn il-fondi li dwarhom ġie iffirmat dan il-ftehim se nkunu qegħdin ninvestu foqsma bħal prevenzjoni mill-vjolenza domestika, dak li huwa marbut ukoll ma' aktar servizzi fis-saħħa, naraw ukoll li pajjiżna jkun ippreparat anke għal sitwazzjoni diffiċli iżda fuq kollox se nsaħħu investiment biex ikollna aktar ħalsin ta' postijiet kulturali u storiċi ta' pajjiżna. Il-Ministru Zrinzotso-Pardi qal li l-kisbiet li saru fl-aħħar snin huma r-riżultat ta' kooperazzjoni bejn il-Ministeri, l-entitajiet pubbliċi, il-partijiet interessati u ċ-ċittadini.